L-eks uffiċjal tal-Financial Intelligence Analysis Unit Jonathan Ferris ilu 4 xhur mingħajr risposta għat-talba tiegħu biex jingħata l-protezzjoni ta' whistleblower. Fi protest ġudizzjarju kontra l-Prim Ministru, il-Ministru tal-Ġustizzja, l-Avukat Ġenerali u Philip Massa li hu l-uffiċjal inkarigat mill-External Whistleblower Unit, Jonathan Ferris informhom formalment li l-pożizzjoni tagħhom hi biksur sfaċċat tal-liġi tal-whistleblower. Jonathan Ferris kien tkeċċa mill-FIU ftit wara l-elezzjoni f'Ġunju li għadda u ftit wara li l-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna kien ikkummenta li r-rapporti tal-FIU dwar Keith Schembri u Konrad Mizzi kienu miktuba biex jiġu leaked. Dwar dan, Ferris fetaħ proċeduri quddiem it-Tribunal Industrijali fejn f'dawn il-proċeduri l-Avukat Ġenerali qed jinsisti li dawn il-proċeduri jsiru bil-magħluq u li d-dokumenti li għandu Ferris jiġu sfilzati. Fil-protest ġudizzjarju, Jonathan Ferris elenka l-proċess li bih il-gvern qed ikaxkar saqajh sabiex jingħata protezzjoni ta' whistleblower. F'Diċembru hu kien iltaqa' mal-whistleblower officer tal-Ministeru tal-Finanzi, dan wieġbu li bħala ex impjegat tal-FIU il-każ mhuwiex ta' idejh. Sussegwentement hu iltaqa' mal-whistleblower officer fil-Ministeru tal-Ġustizzja Godwin Pulis. Pulis qal lil Ferris li minħabba li m'għadux impjegat tas-servizz pubbliku allura dan għandu jagħmel dik li tissejjaħ external disclosure. Matul Diċembru u Jannar inkitbu diversi itri l Godwin Police sabiex jindika lil min għandu jindirizza din it-talba. Finalment, wara 6 itri u reminders, Police qal li din it-talba trid tiġi indirizzata lil unit li hemm fl-uffiċċju tal-Kabinett immexxi minn Philip Massa. Anki hawnhekk Jonathan Ferris permezz ta' rappreżentant legali tiegħu talab diversi drabi għal laqgħa ma' Philip Massa li fis-16 ta' Jannar dan qal li talba għal external disclosure trid issir bil-miktub. Ferris għamel dan iżda fi frar Massa qal li qabel ma ssir external disclosure hemm bżonn prova li Jonathan Ferris għamel jew ipprova jagħmel rapport intern. Il-protesti kompli li dan mhux meħtieġ mill-liġi u dan l-aġir kien qed ipoġġi ostakli bla ebda raġuni. Philip Massa baqa' jinsisti fejn fittra fit-2 ta' Marzu qal li Ferris għandu jagħmel internal disclosure u jekk dan ma sarx mhux se jingħata protezzjoni ta' whistleblower. Il-protest item li l-Prim Ministru u l-Ministru tal-Ġustizzja għandhom l-obbligu legali u morali li jagħtu effett għal klimhom stess kif ukoll għal-liġi. Il-protest kien iffirmat mill-avukati Jason Azzopardi, Roslyn Borg u Andrew Borg Cardona.